Waqt intervista li saret mill-editur eżekuttiv tal-Malta Today Keir Sansone, il-Prim Ministru Robert Abela qal li ma jafx kif se jfarraġ lil-om Jean Paul Sofia wara li hu stess kellu ċans jaħtar inkjesta pubblika. Iżda għażel flimkien mal-membri Laburista li jivvota kontra dan. Tul weġa li għandhom il-ġenituri li għandha l-om jien stajt nara fajni għal-ewwel wieħed. U forsi l-ikbar dispjaċir l-għandi sal-lum il-ġurnata, forsi li dik il-weġa jien l-ewwel wieħed m'iniex kapaċi nesprimija biżżejjed. Għaliex forsi fukat wisq fuq li nara li dal-perkors tal-ġustizzja jsiru forsi qed nara hekk bħala proċess dixxiplinat ta' ġustizzja. Il-bira ma tantx tajtu kasa. Abela reġa' nfexx jattakka lil maġistrat inkwirenti li fi kliemu biex taġel biżżejjed biex tlessi l-investigazzjoni dwar dan il-każ. Iżda ħeba l-fatt li l-inkjesta tal-maġistrat m'għandax taqsam xejn ma' inkjesta pubblika, għalkemm hu stess ammetta li spiċċa kompletament waħdu iżolat. Min bagħtu dan il-messaġġ tista' tgħid kważi ħadd. Iżolat kont. Robert Abela qal li jifhem il-weġa tal-missier li 7 xhur ilu tilef lill-ibnu, iżda fl-ebda mument ma offra soluzzjoni. Missier Jean Paul fil-Parlament għamellek statement da. U ma jien nista' nlumu. Ma nafx li raġel muġuħ. il-bintek. U ma nafx li raġel muġuħu. Musanna il-ħaq. Għax 7 xhur ilu. Għandu raġun. Għandu raġun. Abela spiċċa jattaka wkoll l-oppożizzjoni għax-xogħol li wettqet favur il-qraba ta' Jean Paul Sofia. Kellek l-NGOs għamlu protesta xarilu xarnu l-NGOs ma kienux l-oppożizzjoni. Le, u l-NGO niddistingwi kompletament. Mhix kwistjoni tal-oppożizzjoni. F'din intervista l-Prim Ministru Abela baqa' jinsisti li inkjesta pubblika mhix meħtieġa. Ma trix inkjesta pubblika. Qed terġa' tmur lura l-punt ta' tluq ja ħasra. Qed terġa' tmur għall-punt. Issa kien ħkimt ukoll minn dan il-ħsieb li l-inkjesta pubblika jien qed ngħidlek. Jista' jkun hemm. Jien qed ngħidlek irid se jkun hemm ir-riċerka sħiħa. Intant il-Kamera Senet News matul il-jum irnexxilhom jaqbdu l-manuvri li kienu għaddejjin f'Kastilja mawħud mid-deputati li bħalissa huma rrabjati sewa Robert Abela. Tant li biex ikalma l-ilmenti, il-Prim Ministru sejħilhom għal laqgħa urġenti fl-uffiċċju tiegħu.